Kuntratt li sal-2021 sewa li taxxi tal-poplu aktar minn 450 miljun euro. Prim Ministru li ilu jaf bis-sitwazzjoni tal-Vital Stewart tal-inqas 3 snin ex-Ministru li skont l-Awditur Ġenerali inganna bil-kabinet mingħajr ħadd ma passi legali fil-konfront tiegħu. Hija din ir-realtà li toħroġ mill-konklużjonijiet tat-tielet rapport tal-Awditur Ġenerali li ġie preżentat lill-Parlament matul il-jum ta' tnejn fejn intqal li l-ex-star candidate tal-Partit Laburista, ex-deputat mexxej tal-Labor u ex-Ministru tal-Enerġija, Saħħa u Turiżmu Konrad Mizzi ma kopera xejn ma l-NAO rigward l-investigazzjoni dwar il-beħ u l-kuntratti ta' tliet sparijiet Karin Grek Salluqa u dak Ġenerali Tawdex. Ħareġ ukoll illi il-Prim Ministru Robert Abela kien jaf bir-realtà u l-gravità tal-ftehim li Mizzi ddaħħal il-pajjiżna fih bil-garanzija ta' 100 miljun euro, tant illi meta wasal biex jinħal mill-kuntratt spiċċa jdejh marbutin. Dan fl-2020 meta laħaq bħala suċċessur ta' Joseph Muscat. Dan ifisser illi Abela kien jaf bil-manuvri u, skont l-Awditur Ġenerali, bl-ingann il wettaq Konrad Mizzi fil-konfront tal-Kabinett. Iżda, xorta waħda, maħa ebda passi legali fil-konfront tal-ex-Ministru baqa jkompli jħallas lil Stewart il-miljuni tal-euro sena wara oħra minn flus il-poplu, flus illi ċertament setgħu ntefqu għal ħafna aktar affarijiet utli. Jibqa' l-fatt illi Robert Abela kien jaf kollox tant illi kemm il-darba huwa stess insista li bħala konsulent legali tal-Kabinett ta' Joseph Muscat kellu r-responsabilità illi josserva xi jkun qiegħed jagħmel kull ministeru. Palma kien saħaq anke fit-tiġrija leadership tal-Partit Laburista. Ġejt fdat mill-Prim Ministru Joseph Muscat sabiex ikolli overview sorveljanza tad-dekasteri kollha fil-kabinet tagħna. Jiena ħdimt b'mod ftit differenti mill-pija tal-kabinet għax fil-waqt li kull ministru kien iffokat kif kien Chris fuq il-Ministeru partikolari tiegħu, fil-każ ta' Chris fuq is-saħħa, fil-każ ta' Owen Bonnici fuq il-ġustizzja, fil-każ ta' Borċ għandu Ministeru vast, trasport, infrastruttura, proġetti kapitali, planning. Jiena kelli s-sitwazzjoni fejn kelli l-overview tal-Ministeri kollha. Għalkemm Abela kien jaf b'kollox mhux l-istess jista' jingħad għal Chris Fern. Tant illi r-rapport tal-NAO jiżvela kif id-deputat Prim Ministru kien ġie mwarrab għal kollox minn negozjati fir-rigward ta' trasferimenti li sar bejn Vitals Global Healthcare u Stewart Healthcare fejn surrealment il-Ministru tat-Turiżmu ta' dak iż-żmien ħaħseb kollox. Minkejja dan Fern fl-ebda mument ma lissen kelma dwar dan baxxa rasu u baqa' sieket. Dan kollu fl-istess waqt li sansitra fil-kampanja elettorali tal-2022 meta l-Partit Nazzjonalista kien jisħaq dwar dan id-dil skandalus, Fern baqa' fommu sieket kompliċi fl-ingann illi l-Gvern Laburista wettaq fil-konfront tal-poplu Malti Wawċi. Fil-Parlament, meta ġie ppreżentat dan ir-rapport tal-Awditur Ġenerali, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek fakkar illi Robert Abela waħdu ta' 280 miljun euro lil Stewart u insista illi l-frodi f'dan id-dil huwa sansitra akbar minn kemm wieħed ħaseb. Bernard Grek qal ukoll illi l-Gvern ma rridx illi ssir diskussjoni serja tant illi baqa' jsabbat saqajh biex il-konklużjonijiet tal-awditur ma jiġux diskussi fuq jumejn f'żewġ seduti parlamentari.